illum il-ġurnata kważi kulħadd bil-ħaddiema barranin, l-aqwa lukandi, l-aqwa restaurants, kulħadd. I mean, aħna ndependu ħafna fuq il-barranin, speċjalment catering. Maltin għandna ftit ukoll jaħdmu magħna ovvjament, però l-maġġor parti hija barranin. Malta kollha taf li kull fejn tmur ħafna mill-istaff ikunu barranin. Jiena m'għandi xejn kontri, I mean, jiena għalija kulħadd l-istess. Ġieli kellna naqra complaints li għalija ma jagħmlu sens, għax ġieli jiena kelli eżempju xeffijiet pressik ċinet tiegħi miftuħa tkun ikolli xeffijiet suwed, ġie nisma' kummenti ma' nies, jew ġieli kolli waiters li jkunu eċċellenti ma' pressi jkunu tipo ta' Eastern European country kollhom leħenhom naqa' go fact of yes, can I help you? Ara nies jaħsbuhom Slavaċ. Ġifieri ġieli kellna naqa' problema hekk, imma din hija mbagħad skont il-bniedem u jiena ġieli ġudikawna ħabba tatus lili, ġifieri qasbiss ikunu jafu li nkun tipo normali bħal ħadd ieħor imma nismagħhom jgħidu eżempju ġifieri qegħdin 2022 għadhom sejrin biha. Però tal-istaff problema ma tistax biex jissib l-istaff tajbin problema ħafna. Jien nirgrazzja Alla li tiegħi kollha happy bihom. Ovvjament dejjem jissib il-problemi.